Il-prefazju jalaq dejjem bl-innu meħud mill-Apokalissi Addis, Addis, Addis. Il-Papa Franġisku darba qal li għandna ngħidu l-Addis Addis jew inkantawh bħal meta l-tim favorit tagħna tal-futbol jiskorja xi gowl. Għaliex propju dan ħanamlu huwa l-qalba tal-Misteru Ewkaristiku. Alla se jinżel fil-ħobs u fl-inbit biex isir parti mill-ħajja tagħna mbagħad fit-tqarbin kif se naraw iktar il-qudiem. U biex dan iseħħ il-Knisja għandha sett ta' talbiet ngħidulhom it-talbiet Ewkaristiċi li jistgħu jintużaw f'okkażjonijiet differenti, mhux bil-fors marbutin ma' żmien. Jiena bħala eżempju anke biex tgħinna nifhmu iżjed x'inhi t-talba Ewkaristika, se nieħu t-tieni talba Ewkaristika forsi l-iktar waħda komuni, l-iktar waħda li tintuża. Mhux għax hija l-iqsar, imma probabbilment hija waħda mill-isbaħ, żgur l-iktar waħda qadima li għandha l-Knisja miktuba probabbilment minn San Ippolitu fil-bidu fl-ewwel żminijiet tal-Knisja. It-talba Ewkaristika tibda billi tirrikonoxxi l-qdusija ta' Alla. Diġà fil-Qaddis aħna lil Alla qednielu Qaddis, Qaddis, Qaddis mulej Alla tal-eżerċiti fih hemm il-qofol tal-qdusija. It-tieni talba Ewkaristika lil Alla tgħidlu inti mhux biss il-qofol imma inti l-għajn ta' kull qdusija, minnek tiġi kull qdusija u hawnhekk jgħin anke nirriflettu għaliex forsi kultant naħsbu li l-qdusija tiġi mi xi ħaġa li nagħmlu aħna mis-sagrifiċċji, mill-penitenzi, mill-fedeltà tagħna. Il-għajn tal-qdusija huwa Alla li ilaqqamna bil-ħajja tiegħu kif Alla fil-bidu ta' nifs tal-ħajja lil bniedem imma anke l-qdusija tiegħu ma niftakru ma ninsewx l-istedina anke tal-kelma tal-Alla anke Ġesu fit-Testament il-ġdid biex inkunu perfetti kif perfettu l-missier tagħna fis-smawiet. Hija biex l-istedina biex nilħqu l-qdusija, il-perfezzjoni fl-għajxin tar-rieda ta' Alla, fl-għajxin tal-ħajja tiegħu. Imma t-tieni talba Ewkaristika li Alla tgħidlu mulej inti l-għajn ta' kull qdusija, u għax inti l-għajn ta' kull qdusija allura qaddes dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek. Ċelebrant il-qassis jagħmel idejh, jifrex idejh fuq il-ħobs u l-inbit. Hija azzjoni liturġika li tinstab f'diversi ċelebrazzjonijiet liturġiċi anke fis-sagramenti it-tqejt tal-idejn. Meta fis-skiet is-saċerdot jew l-isqof qiegħed idejh fuq ras ta' persuna jew fuq oġġett biex fihom jinżel l-Ispirtu Santu. Punt ta' riflessjoni importanti huwa dan. Aħna ħafna drabi naħsbu li Alla jistedilna kontinwament tal-ubbidjenza u ma jagħtina xejn lura, però għalija anke bħala saċerdot dan hu mument li jumiljani ħafna nħossni veru ċkejken quddiem dak li qed ngħid għaliex fil-waqt li ħafna drabi aħna naħsbu li qed nobdu lil Alla, imma Alla aħna ngħidulu ibad l-Ispirtu tiegħek u Alla mingħajr ħafna affarijiet minn ma ħajqgħod igerger jew jagħmel affarijiet oħra kif kultant nagħmlu aħna jobdina aħna li aħna midinbin, aħna li aħna niddependu għal kollox minnu jobdina u jibgħat l-Ispirtu tiegħu fuq l-offerti, fuq il-ħobs u fl-inbid dan il-moment ngħidulu l-epiklesi. U nistgħu ngħidu li minn hawn jibda il-proċess tal-bidla li sseħħ fil-ħobs u fl-inbid li jsiru l-ġisem quddiem ta' Kristu. Imbagħad wara t-talba lil Alla biex jibgħat l-Ispirtu tiegħu, is-saċerdot ibierek l-offerti permezz tal-barka ta' Alla nnifsu u jiġi biex jgħid ir-rakkont ta' dak li seħħ fl-aħħar ċena. Waqt il-konsagrazzjoni mhux qed iseħħ dak li jagħmel Ġesu fl-aħħar ċena u allura rridu nifhmu li din mhix rappreżentazzjoni ta' dak li seħħ fl-aħħar ċena, imma rridu nifhmu li Ġesu meta waqqaf l-Ewkaristija fl-aħħar ċena kien qed jantiċipa dak li kellu jseħħ fuq il-Kalvarju, lotja vera. Meta hu talilu nnifsu missier nerħi ruħi f'idejk b'dak kollu li hemm marbut magħha fuq il-Kalvarju din lotja Ġesu antiċipa. Aħna waqt li qegħdin inkellmu lil Alla u ma ninsewx waqt it-talba Ewkaristika maħniex inkellmu xulxin, il-qassis mhux ikellem lil poplu ma qed ikellem lil Alla nnifsu. Waqt jgħidlu għax mulej meta Ġesu kien miġbur mad-dixxipli qal dan il-kliem fuq il-ħobs u fuq l-inbit. Imma fil-waqt li qed jgħid dan il-kliem aħna qegħdin ngħixu mill-ġdid is-sagrifiċċju tal-Kalvarju, ġifieri d-tbatija ta' Ġesu, il-mewt tiegħu fuq is-salib li hija lotja
fi kliem Ġesu stess iż-żerrija tal-qamħ li taqa' fl-art u tmut għal dawk li hija tħobb m'hemmx imħabba kbar minn din li wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu imma ma tiqafx hemmhekk tkompli wkoll bil-qawmien ta' Ġesu. U għalhekk wara l-kliem tal-konsagrazzjoni l-Qassis jgħid dan hu l-misteru tal-fidi. U aħna nwieġbu inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Kif qed ngħixu dan issa, aħna nistennew niltaqgħu miegħek wiċċ imb' wiċċ meta jasal iż-żmien.